Per Latas twilet fl-1832 fin-naħa t'isfel ta' Franza u kien magħmed f'Alcide Vital. Sa minn meta kien żgħir huwa xtaq li jsir saċerdot. Iżda kien jibża li ma jkunx jistħoqlu vokazzjoni tant nobbli. Din l-idea ħaditlu moħħu tant li meta kien żagħżugħ qata' qalbu u mar jaħdem f'uffiċċju tat-taxxa. Huwa taras lil tfajla twajba Kattolika u ħajtu deret qiegħda tieħu bixra normali. Il-ġenituri tiegħu iżda ma qablux ma' tfajla u din il-ħaġa ġelitu jitlob ħafna dwar l-erusija tiegħu. Huwa talab lil Alla biex jurih x'għandu jagħmel għaliex hu xtaq li jwettaq ir-rieda ta' Alla. It-tweġiba ġiet kiesħa u bierda. It-tfajla mietet. Determinat li Alla kien qed isejjaħlu għas-saċerdozju minkejja x-xejn tiegħu, huwa kompla l-istudji u fl-aħħar daħal fin-novizzjat Dominikan f'Levigny. Hawn huwa rċieva l-isem ta' Giovanni Giuseppi. Waqt li kien fid-dar tal-istudju f'San Maximin, Per Latas kabbar fih devozzjoni kbira lejn Santa Maria Maddalena, patruna tal-Ordni Dominikan, u li kienet meqjuma ħafna hemmhekk. Huwa waħħal f'moħħu l-ħsieb li l-imħabba tista' tfejjaq l-akbar dnub u għażel lil Marija Maddalena bħala l-patruna speċjali tax-xogħol futur tiegħu qalb il-Midinbin. Wara l-ordinazzjoni tiegħu fl-1863, Per Latas kien assenjat għal missjoni f'Bordeaux. Sena wara ġie mibgħut għal dik li deret bħala missjoni bla użu, dik li jippridka lin-nisa f'ħabsin f'ħabs fil-qrib. Hawn huwa fassal l-irtir tiegħu dwar il-ħsieb li kien tant affaxxinah meta kien f'San Maximin. Dak li Marija Maddalena ħarset għal-dnuba permezz ta' mħabba akbar. Imħeġġeġ kif kien għal dan il-ħsieb, ra li dawk in-nisa xierfa kienu qegħdin jisimgħu bl-akbar attenzjoni. Fl-aħħar ġurnata tal-irtir huwa ra 340 minn fost 380 ħabsija jitilgħu jitqarbnu. Latas tfhem li dak li ħolhom huwa kien hemm komunità ta' nisa reliġjużi magħmula minn nisa li ħarġu mill-ħabs. Il-priġunieri ħadu pjaċir mhux ftit b'din l-idea, iżda l-Arċisqof ma kienx kuntent. Għal xi żmien Latas reġa' ħasibha sew u tkellem ma' nies li kienu interessati fil-proġett. Ħaditlu ħafna żmien. Fl-aħħar nett l-ostakli kienu megħluba u kellu x-xorti jara l-ħolma tiegħu issir realtà. 3 sorijiet minn kongregazzjoni normali bdew jgħinuh fil-bidu u l-ewwel żewġ postulanti kienu milquwejn dakinhar stess li l-konvent infetaħ. Huma semmewh Betania biex jaqdu l-ħsieb ta' ħbiberija ma' Kristu. Per Latas beda jaħdem biex jagħmel ir-regola u l-kostituzzjonijiet miktuba u approvati. Il-ħajja tas-sorijiet ta' Betania kienet mibnija fuq it-talb, jgħidu l-uffiċċju tal-Verġni mqazza fil-pubbliku, il-penitenza u x-xogħol komuni. Id-dar kienet tispikka fid-devozzjonijiet ma jaqtu xejn lejn Kristu u l-imħabba kbira biex waħda tpatti għall-iżbalji tagħha. Per Latas kiteb lill-Papa u saħansitra offrilu ħajtu biex li San Ġusepp jipproklamah bħala patrun universali tal-Knisja. Il-Papa qal lill-Majjistru Ġenerali li kien taħ litra li huwa rċieva aktar minn 500 ittra jitolbuh din il-ħaġa. Iżda Per Latas biss offra ħajtu bħala ħlas. U għammiet fl-10 ta' Marzu 1869. Sena wara, San Ġusepp kien iddikjarat patrun universali tal-Knisja. Ix-xogħol ta' Latas għadu għaddej sal-lum permezz ta' sorijiet ta' Betania. Il-kostituzzjonijiet tal-ordni kienu ikkonfermati fl-1931. Fl-anniversarju tal-mewt tiegħu fl-1937 beda l-proċess biex jollu lil Latas fuq l-artali. Il-Papa Benedittu XVI sejjaħlu bħala Apostlu tal-ħnina u Apostlu tal-ħsibijiet nhar it-3 ta' Ġunju 2012 waqt il-laqgħa dinjija tal-familji f'Milan. Fl-istess ħin ġewwa Besançon fix-xlokk ta' Franza
kienet qed issir il-beatifikazzjoni tal-Latast mid-delegat tal-Papa, il-Kardinal Angelo Amato. Martin de Porres twilet f'Lima fil-Peru fid-9 ta' Diċembru 1579 minn Don Juan de Porres, kavallier Spanjol, u Anna Velázquez, il-sira sewda meħlusa mill-Panama. Twilet fil-Knisja ta' San Bastian fejn 7 snin wara ġiet mamda Santa Rosa ta' Lima. Missieru għal-bidu ċaħdu peress li t-tifel wiret il-karnaġjon skur ta' ommu. U trabba ma' ommu u oħtu f'kondizzjonijiet ta' faqar u tbatija. Kien tfajjel umli u bimħabba speċjali għal-foqra u għal-morda u kien iħossu ferħan meta kien jgħinhom fil-ftit ħin li kellu. Meta għala 8 snin u fl-imkien ma' oħtu marru fid-dar ta' missierhom f'Santiago de Guayaquil fl-Ekwador fejn ħadu l-edukazzjoni u l-formazzjoni tagħhom għal madwar 5 snin sħaħ. Minħabba x-xogħol missierhom ġie trasferit fil-belt tal-Panama u ħalla lil bintu Giovanna Mazzjuh Don Diego de Miranda u ħall lil Martin għand ommu Anna li kienet tgħix ma' familja Spanjola f'Lima. Huwa ħallilhom il-mezzi neċessarji biex it-tifel seta' jkompli jistudja u jitgħallem xi sena. Meta kellu 12 sena Martin beda jaħdem bħala apprentista mal-kirurgi Matteo Pastor u Francesca Belez Michel li kienu jħobbuh ħafna. Dan ix-xogħol ħadu b'serjetà, jitgħallem l-użu mediċinali tal-pjanti, jaqla snien, idewwi kull xorta ta' ġrieħi imma fuq kollox jitlob għall-morda. Alla provdilu sena li biha wettaq ħafna opri ta' karità. Bix-xogħol li kellu fl-isptarijiet, fl-uffiċċju u fid-djar, kellu jiddedika l-ħin tat-talb tiegħu billi jnaqqas il-mistrieħ, xi drabi sigħat sħaħ jitlob bil-lejl. Il-fama tiegħu xterdet ma' kollha, kulħadd kien iħobbu għall-ġenerożità u t-tjubija tiegħu. Meta kellu 15-il sena, Martin talab biex jidħol kooperatur Dominikan fil-Kunvent tal-Madonna ta' Rosario f'Lima. Huwa beda jagħmel xi servizzi fil-komunità bħal tindif ta' kuljum. Xi drabi kien jaqla xi tajjira, imma kien jaċċetta bil-paċenzja u l-manswetudni. Tant kien bniedem ġeneruż li meta l-kunvent kien f'kundizzjonijiet finanzjarji ħżiena, huwa nnifsu offra lil Pirjol biex jinbigħ bħala l-sir. L-aħwa fil-komunità bdew jintebħu li Fra Martin kien teżor kbir tal-Providenza t'Alla. Fit-2 ta' Ġunju tal-1603 għamel il-professjoni solenni u impenja ruħu aktar bis-serjetà biex jimxi t-triq tal-fundatur tiegħu, jitlob f'ħin twil quddiem Ġesu sagramentat, jagħmel penitenzi u jimmedita l-passjoni ta' Sidna Ġesu. F'dan iż-żmien kien ħabib ma' San Turibju, San Francesco Solano, Santa Rosa, San Juan Macias u magħhom kien jitkellem fuq il-ħwejjeġ ta' Alla u jikber aktar fil-ħajja tal-Qdusija. San Martin de Porres ġie mżejjen minn Alla b'kariżmi straordinarji bħal profezija, mirakli, estasi, bilokazzjoni li hu kien iwettaqhom għas-servizz tal-proxmu l-aktar ma' dawk batuti, foqra u persegwitati. Huwa kellu d-don tal-erf u xjenza, tant li fil-preżenza tal-aħwa reliġjuża mitla tat-teoloġija kien jikkwota testi sħaħ mill-Iskrittura u mis-Summa Teoloġika ta' San Tumas. Iżda b'mod partikolari kien tagħlaq waxida ta' dedikazzjoni fost ħutu reliġjużi l-aktar meta faqqet il-pesta f'Lima u mhux anqas fil-kulleġġ ta' Santa Cruz fejn kien jgħin lit-tfal ċkejknin ta' Lima.
Martin kien verament il-qaddej tal fħutu l-bnedmin. Eħx ħajja totalment tas-servizz tal-aħwa. Meta għala is-60 sena nħakem minn deni qawwi ħafna li tefu f'sodda u li ma qamx aktar minna, tant li miet fit-3 ta' Novembru tal-1639 f'Lima. Il-qima tal-poplu, il-grazzi bil-mirakli li twettqu bl-interċessjoni tiegħu, taw bidu għal proċess tal-beatifikazzjoni fl-1660. Iżda għadda ħafna żmien qabel ma fil-fatt ġie beatifikat fid-29 ta' Ottubru tal-1837 mill-Papa Gregor 16. Fid-9 ta' Ġunju tal-1926 il-Papa Piju 11 ta' bidu għal kawża tal-kolonizzazzjoni tiegħu. Kien diġà meqjun fl-ordni tal-predikaturi u fil-Peru kollu, u l-festa tiegħu bdiet tiġi ċelebrata f'ħafna dioċesijiet fl-Amerika, fl-Afrika u fl-Asja. Fl-10 ta' Jannar tal-1945 il-Papa Piju 12 iddikjarah patrun tal-ħidmiet tal-ġustizzja soċjali fil-Peru. U fis-6 ta' Mejju tal-1962 il-Papa Ġwanni 23 iddikjarah qaddis li bil-ħajja u l-ħidma tiegħu ġab il-qudiem l-emanċipazzjoni tal-persuni b'karnaġjon skur u għeleb kull differenza razzjali u ta' klassi u ġab fil-vera fraternità fost il-bnedmin. Il-festa tiegħu tiġi ċelebrata fit-3 ta' Novembru. Fid-29 ta' April 1966 il-Papa Pawlu VI ipproklamah patrun tat-televiżjoni u tal-iskejjel fil-Peru.